Naċċetta dan ir-riżultat b'umiltà u b'sens ta' responsabilità minn issa tibda telli Avera. Dan mhux il-punt tal-wasla iżda tluq ta' ħidma flimkien bħala partit maqut u mġeddet. Sostna dan il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-ewwel indirizz lin-nazzjon wara li waqt il-Konvenzjoni Ġenerali ġie magħżul mit-tesserati biex imexxi l-partit. Bernard Grech irringrazzja lil Adrian Delija u insista li sinċerament jemmen li għandu kontribut xjati fil-waqt li qal li qed jisma' lil kulħadd u li l-partit jeħtieġ l-għajnuna ta' kulħadd. Lil dawk li għad irid nirbaħ il-fiduċja tagħhom li jista' jkun li ma vvotawlix ilbieraħ qiegħed nismakom u għandi bżonn l-għajnuna tagħkom. Jien se nkun il-kap tagħkom ilkoll. Ilbieraħ intemmet ġirja bejn il-ħbieb. Illum qed nibda l-ħidma tiegħi bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Sostna illi il-politika tal-Partit Nazzjonalista trid tpoġġi lill-bniedem fiċ-ċentru tal-politika għax isem pajjiżna jrid jerġa' jsir sinonimu mal-ħolqien tal-ġid tal-poplu Malti wawċi filwaqt illi stieden lil żgħażagħ, ħaddiema u persuni fl-oqsma kollha biex iresqu l-quddiem il-kandidatura tagħhom għall-elezzjoni illi jmiss. Il-Partit Nazzjonalista irid li jisem pajjiżna jerġa' jsir sinonimu mal-ħolqien tal-ġid u ta' tqassim ġust tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lid deputat parlamentari Ivan Bartolo li ħabbar pubblikament li ser ikun qed iċedilu s-siġġu parlamentari tiegħu filwaqt li insista li l-Partit Nazzjonalista ser ikompli jissielet kontra l-korruzzjoni u jara li titwaqqaf inkjesta pubblika dwar il-Power Station tal-Electrogas ħalli jaċċerta li jkun hemm skrutinju kontabilità sħiħa. Saħaq illi jrid jaċċerta wkoll li tiġi assigurata s-sigurtà fl-oqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni anke fl-isfond tal-pandemija filwaqt li eżiġa illi għandha tintrefa' r-responsabilità politika għall-imxija fid-djar tal-anzjani. Bernard Grech insista illi l-familji Maltin u Għawċin huma l-priorità assoluta tiegħu u għaldaqstant ser kun qed jara li jsir programm organizzat ta' żjarat u kuntatt man-nies. Ippropona wkoll konferenza nazzjonali dwar l-immigrazzjoni u l-popolazzjoni. Filwaqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar li l-ħadd li ġej ser tiġi organizzata maratona ġbir ta' fondi huwa irringrazzja lil ħaddiema kollha tal-partit u ta' Media Link Communications fejn anke ħabbar illi se jkun qed isaħħaħ il-kumpanija bitwaqqif ta' bord editorjali. Finalment saħaq illi il-pajjiż irid jikseb ir-rispett li jixraqlu u li tilef fl-aħħar snin. Ejjew nitlu flimkien għal din l-isfida li tibda illum biex nassiguraw Malta u għawdex ħafna ħjar fejn kull persuna tkun tista' tilħaq il-milja tal-aspirazzjonijiet tagħha. Inwedkom minn issa li għada ser ikun aħjar. Sa dan it-tant, Robert Arrigo ħabbar li se jkun qed jibqa' jżomm il-pożizzjoni ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi b'konsistenza ser iżomm il-lealtà assoluta lejn Bernard Grech bħala il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista.